maħfra għal ħtijiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intħejjejt is-saltna tiegħek għal min u umli u żgħir fost il-bnedmin. Għamel li b'qalbna qawwija nimxu dejjem fit-triq iċkejkna li jurietna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex bit-talb tagħha niġu narawk fil-glorja tiegħek bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb lil Mulej u qallu: jien naf li inti tista' kollox u ebda ħsieb minn tiegħek ma jfixkluh. Int qed minnu dan li jrid joskura fehmti bla ma jifhem u tassew jien tkellimt fuq ħwejjeġ ma nifhimhomx, ħwejjeġ kbar wisq għalija ma nafhomx. Fuqek jien b'idnejja smajt, imma issa bajnejja rajtek. Għalhekk inċedi u nindem fit-trab u rmit. Wil-Mulej birek il-ħajja l-ġdida ta' Ġob aktar minn dik ta' qabel u kellu Ġob 14,000 naġa u 6,000 ġemel, 1,000 żewġ barrin u 1,000 ħmara. Kellu wkoll 7 subien u 3 ibniet. Bintu l-kbira semmija Ġemima, lil ta' warajja Kesija u l-żgħira Kerena Ħabbuk u ma kienx hemm fil-pajjiż kollu nisa li fil-ġmiel iħabbtuha mal-bniet ta' Ġob. Missierhom tom qasma mill-wied maħuthom is-subien. Wara dan kollu, Ġob għex 140 sena u ralu liedu u lidu sar 4 nisel u miet ċieħ u mimli bl-omor. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali, ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Fema tajba u erfa' għallimni għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek, swili ta' ġid li jakkisni għax tallimt il-kmandamenti tiegħek. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Jien naf Mulej li ġusti d-digriti tiegħek u li skont is-sewwa akkisni. Digriti tiegħek għadhom saħ sal-lum għax kollox hu għall-qadi tiegħek. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Qaddej tiegħek jien għatini jidden biex nara fil-preċetti tiegħek it-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhem lil min ma jafx. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Nqumu bil-wifqa. Alleluja. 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 Infaħrek missier, sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien 72 reġgħu lura ferħana jgħidu: Mulej, ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U Ġesu qalilhom: Iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madana kollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma jifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewwiet. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art
għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min hu għaref u widden u wrejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok, kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf min hu liben ħlief il-missier. Anqas min hu il-missier ħlief liben u dak li lilu liben illi jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxiepli u qalilhom: ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Infaħrek missier għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lill-għaref u l-kburi u wrejthom li ċkejknin. Min huma ċkejknin? Tallimna anke l-istess Santa Teresa li qegħdin nagħmlu l-festa tagħha. Iċkejken huwa dak li ma jsejbx, ma jitkabbarx bih innifsu. Iċkejken huwa dak li jaf li dak kollu li għandu huwa irċevih ġimgħu lilu saħansitra l-istess ħajja tiegħi u tiegħek. Hija don ta' Alla. Hija rigal ta' Alla. Imma fejn jista' l-bniedem jiżbalja eżies? Il-bniedem jiżbalja meta jaħseb li ħajtu tiddependi minn dak li tagħmel, minn dak li taf, minn kemm għandek flus. U tibda tpoġġi f'qalbek aktar milli qalbek tibda tinfetaħ biex tilqa' il-preżenza ta' Alla, tibda timtela bik innifsek. U għalhekk imbagħad la Alla u lanqas l-oħrajn qalbek mimlija bejk u allura m'hemmx spazju. Bir-raġun hawnhekk il-Vanġelu tal-lum Ġesu jagħlaq u jgħidilhom: ħenjin intom ifirħu għax intom isimkom qiegħed miktub fi smewwiet, miktub fi smewwiet xi fisser, miktub fil-qalb ta' Alla. Imma jekk daqskemm huwek ismek miktub fil-qalb ta' Alla, jiena u int f'qalbi qed jammar Alla. U kif nista' nkun naf jekk Alla hux jammar fil-qalb tiegħi? Billi npoġġu fil-prattika dak li qalilhom Ġesu kif għalaq il-Vanġelu dal-għodu. Ifirħu, attenti, għax kien hawn ħafna li xtaqu jaraw dak li qed taraw intom u ma rawx, li jisimgħu dak li qed tisimgħu intom u ma semgħux. Dan xi fisser eżies. Il-kapaċità li jien f'ħajti nisma' il-kelma tal-Alla kif qegħdin nagħmlu dal-għodu. Il-kapaċità li jien fil-ħajja tiegħi nara b'għajnejja dak kollu li Alla jagħmel miegħi. Alla jitfa' ħarstu fuq min huwa ċkejken bħalma xerħet il-ħarsa tiegħu fuq Marija ta' Nażaret, il-qaddejja li tiegħu. Jew induru lejh u nitolbu u nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-komunità Nisranija sabiex tara fis-sejħa tal-magħmudija tagħha u tgħixha bil-ferħ kollu. Nitolbuk mulej għalina il-koll
Atina l-Ispirtu Qaddis Tiegħek biex jarraf irrażżan fina il-gburija, ħatikber iċ-ċkunija, l-umiltà, għax fejn hemm l-umli hemm il-preżenza Tiegħek nitolbu. Għalina l-koll biex din l-Ewkaristija li qegħdin induqu minn issa il-mejda tas-sema tkun tassew ċelebrazzjoni li tqawwina fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-qaddejja Tiegħek u l-qaddejja tal-umanità, nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Għamel li huma jintebħu bil-ħwejjeġ kbar, bil-grazzi li inti tixħed fuqhom. Nitolbu. Nisqulek mulej il-morda tagħna, id-batijiet tagħhom. Għamel li huma jkunu imdawrejn minn persuni li jaqduhom u jduru bihom bimħabba. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja Tiegħek u magħha inti għamilt ħwejjeġ kbar, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet f'qajra tagħna, ismana u berikna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nxandru mulej il-kobor tiegħek għal ħwejjeġ tal-għaġeb li jogħġbok tagħmel f'Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tilqa' dan is-servizz tagħna kif ilqajt il-merti tagħha bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' Santa Teresa inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħha. Issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li hija xandret u tilqa' t-talb li hija tagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġil qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. U lej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorija tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek mill-ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li tlaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex mit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla
danu li neħti dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. nitolbu. Mulej, it-qarbina li għamilna tħeġġeġ fina dik l-imħabba qawwija li qanqlet lil Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex tingħata lilek kollha kemm hi, u mlejta bix-xewqa
li taqla minn għandek il-maħfra għal-bnedmin kollha. Bi Kristu Siedna. Ejdu flimkien tliet avamarijiet nippreżentawek il-morda tagħna kif ukoll l-emleżies emigranti tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pino, fontana al